progress 20 sena f'ħajti studju biex ma sal fejn illum mill-kors f'daqqa gradwajna kemm fajliet kemm ġuvintu għajdli bekkar fejn tistenna li x'ħinna sal-lura dan inkun jien li nibda nsejjar u li nadda wara tfal jienu inti tnejn qed naħdmu u karozza għandna tnejn jiena mara naħdem bħalek xogħol id-dar tmir tagħna tnejn dan il-ħsieb tal-Medjuevu fejn il-mara bħal oġġett għas-servizz biss tal-familja bil-fardal u bid-dublet għajdli bekkar fejn tistenna biex ħinna sal-lura dan inkun jien li nibda nsejjar u li nadda wara tfal jienu inti tnejn qed naħdmu u karozza għandna tnejn jiena mara naħdem bħalek xogħol id-dar tmir tagħna tnejn jien ma rridx li għax jien mara tkun li tandu fuq ix-xogħol jew li f'intervju jwarbuni u anqas li għalek jażluni jien irrid biss dak li ħani jekk irridu navvanzaw għax dat-tilja preġudizzji nofs il-poplu ninjoraw għajdli bekkar fejn tistenna li x'ħinna sal-lura dan inkun jien li nibda nsejjar u li nadda wara tfal jienu inti tnejn qed naħdmu u karozza għandna tnejn jiena mara naħdem bħalek xogħol id-dar tmir tagħna tnejn tħares f'ejja inqas minnek jienu intu kwal indaqs dak li għottu dak li nafu jekk intraġel għati każ. Grazzi.